Jiena mal-kem se jikan nilqakum għal-programmi ħor jien nistaqsi. Nfakkarkom li l-opinjoni espressi waqt dan il-programm mhux neċessarjament ikun l-opinjoni ta' Smash Television. Kif nafu kulħadd bħalissa dej għall-kampanji elettorali u l-lum nil-qamija jil-professor Arnold Cassola. Grazzi tal-istedina. Mela, menu Arnold Cassola u fiex temmen ovvjament tal-prinċipi. Arnold Cassola huwa bniedem normali bħal kulħadd jiġifieri, però li għandu l-passjoni tal-politika, għaliex nemmen il-politika hija parti minn ħajjitna u tikkondizzjonana ħajjitna. Jiġifieri dawk in-nies li għajdu dejjem għaliex naħbu il-politika, eċetera. F'kollox hemm il-politika, kif nilbsu, kif niklu. Kif x'naqraw, x'naraw television, huwa kollu deċiż minn xi ħadd fuqna. Allora importanti li aħna jkollna ċans ninfluwenzaw anke dak kollu. Jiena ġifieri bdejt attiv fil-miftuħ fil-politika fl-89 meta waqqafna l-Alternativa Demokratika, konna Bostanif, Sejvier Balzan, Peppi Azzopardi, Wenzu Mintoff, Toni Abela, Stephen Kakija li konna li kien tas-Studenti Demokristjani, Harry Vassallo. U bosta NGOs, eccetera, x'konna nemmnu li dak imperjodu meta kien hemm il-violenza u l-korruzzjoni kienu daħlu sew f'Malta u għedda hemm bżonn dit-terza vija, dit-tielet triq, mhux da t-tnej dejjem jieħdu kollox min jerbaħ jieħu kollox. Għax hawn Malta meta terbaħ il-gvern, tieħu l-gvern biss, u l-Bank of Valletta, tieħu l-Manuel Theater, tieħu l-Orkestra Filarmonika ta' Malta, tieħu l-Sports Federation, tieħu l-Ilma, tieħu d-dawl, jiġifieri ma jistax ikun, mbagħad ikollok nofs il-poplu frustrat. Mdejja jistenna ħanasa li. U aħna l-mentalità tiegħi minn flok the winner takes all, ejja nippruvaw nħolqu soċjetà tal give and take. Fejn inti titlef iva u jiena nerbaħ. Imma inti għandek forsi idea tajbin. Ejja dawk l-idea tiegħek nagħmlu mhux ngħid li klienti tlif issa u jħullumi. U dik hija l-mentalità ġifieri li ma naċċettax. F'daw l-aħħar snin u speċjalment daw l-aħħar xhur rajnik attiv ħafna fejn tidħol korruzzjoni nafu l-pajjiż għadda minn periodu. Is-fortuna mhux jien attiv ħafna. Huwa huma l-politiċi korrotti li huma attivi. Ekku, jalla ma jkunx hemm bżonn bħalek jieħu. Inti l-ħin kollu teqret. Mhux jien neqret għax kollu jitfaċċa skandlu. Jiġifieri differenti, qed naraw illum issa għadha kemm ħarġet mela għadhom kemm taw il-sannat. Biex ikissru ġifieri viċin pratikament ta' ċenċ l-irdum. U issa niskopru li s-Sur Portelli li huwa s-sit ta' dawk il-postijiet għamel ikla Mista' Ġbin għall-Prim Ministru ftitim qabel. Almenu s-Sur Portelli onest. S-Sur Portelli għajlek għaw żgur ma tofx. Jiena ntihom il-flus it-tnejn lill-Lejber u l-PR. Biex min jitla li jaqdini. Almenu mhux ipokrita, sinċir, imma jiena rid niġġieled kont dik il-tip ta' mentalità. U ovvjament, jekk tiġi għelet din l-elezzjoni, ħatibqa attiv daqshekk jitla' minn jitla' anke jkun hemm tibdil fil-gvern. Jiena nittama' nibqa' attiv nitla' jew ma nitlax. Naturalment kollox jiddependi wkoll tinsix li jien għandi ċerta età, issa qiegħda illejla kiġi kattak qalbek jew ma nafx xiex ma tistax iżżommu għax dik ħadd ma jafu għax in-natura hekk. Imiva sakemm ikolli s-saħħa. Ma mhux għax irrid nindaħal f'kollox ver, tindaħal f'kollox tiġi qishek. Imma ma nistax nara l-ħażen, ma nistax nara n-nepotiżmu, ma nistax nara il-bażużliżmu. U mbagħad nara santik eżempju, fit-transport Malta hemm nies ilhom 20 sena, blemmejz bil-PhDs u ma jgħidux promotion waħda. U mbagħad tara nies għadhom jibdew blow levels u jitilgħu l-iskalumi. Fl-armata l-istess ħaġa. Għandu jkun hekk. Ekk aħna qed nitkellmu fuq soċjetà meritokratika tintati ċans il kulħadd. Li kulħadd jagħti l-aħjar li jista' fil-qasam tiegħu. U allura jiena meta nara dat tip ta' abbużi noqmos. L-unika saħħa li għandi jekk għandi jekk saħħa ma nafx hija l-kitba. Illum għandek il-Facebook, allura għandek iva, vantaġġ fuq 20 sen ilu iva. Ma nix noqgħod nistenna l-gazzetti biex iġibunek, ma jridux iġibunek jaqtawni l-barra, jew l-PBS jaqtak il-barra. Taqbadu tikteb, all right, taqlaq abda insulti, min jgħidlek kazzola ta' ġen kollha msadda, dik hija nisbaħ għaw li kar waħda innoċenti, ovvjament. U ma jkun hemm ukoll min. Jidħol personali. Le, jkun qed jara wkoll what you stand for u japprezzaw ukoll dak. Ftit ilu ż-żewġ partiti l-kbar qablu li jkun hemm il-tannisa fil-parlament. Però ovvjament daw qablu li tkun bejnithom biss ħadd iktar. Inti din ikkontestajt għand tilfet fil-qorti però l-qorti kostituzzjonali jidhel li tagħtek raġun.
Tista tispjega naqa fuq xi xkienet u x'impatt ħajkollha di fil-verità fl-elezzjoni. Mhux biss fuq l-elezzjoni se jkollha. Mela l-ewwel nett jiena per prinċipju naqbel, forsi inti ma taqbilx, naf ħafna nisa li ma jaqblux miegħi, nisa li rnexxew fil-ħajja, għax jien irnexxejt bil-kapaċità tiegħi. Ta' bi avukat, ta' biba, skrivana, għax jiena kapaċi. U allura huma kontra l-kwoti, ta' kontra il-positive discrimination, jien bħala Green. Robby Green, dejjem hemm minna fil-positive discrimination, jifri mhux kontra dawk it-tnax, irridhom dawk it-tnax, imma mbagħad kontra li dat tnej ġiex partiti li dejjem ħadu kollox jagħmluha u jagħmluha biss għalihom. Allora di tista' toħloq dan riżultat fejn inti kollok fost it-tnax il-mara li jkollhom l-aktar voti u li ma jkunux eletti, pereżempju t-tmin waħda tkun tal-alternattiva jew tkun indipendenti. X'jagħmlu daw? Jaqbdu 1, 2, 3, 4, 5, 7 idaħluhom. Lejt għax mhix tal-PNLP li qalftu għal barra u jdaħlu number 13 minn flokab 300 vot inqas. Dina mhix aċċettabbli, din mhix demokrazija. Allura jiena tħalt fuq di. Qabel ma bdiet, l-ewwel ħaġa l-avukat tal-Istat oġġezzjona għal kassola ma jistax, m'għandux interess fiha għax huwa raġel. U l-qorti tagħtu raġun. U jiena qedilhom sorry, jiena raġel. Pero li effettwani, għax jiena rrit noħroġ f'alleanza ma nisa oħra indipendenti li kienu lesti joħorġu. Kif ħarġet din liġi tal-PNU b'Lejber? Issa għalfejn joħorġu aħna, għana qatt ma nistgħu jkopja għana kif inġib mittel vot, mela daka qed tiddiskrimina kontrija bħala kandidat. Imma qed tiddiskrimina kontrija u kontra oħrajn bħala votant, għax aħna l-vot tagħna jiswa għal kulħadd l-istess. Imma b'din l-emenda li jagħmlu. Inti tku inti u grupp ta' votanti f'distret tkun tellajt mara number 7. U l-gvern u l-Kummissjoni Elettorali tgħidlek li għedik barra u titħol it-13. Mela l-voti għaliex jiswa. Ir-rieda popolari fejn qiegħda. U l-qorti tatni dik ir-raġun li iva l-kemm raġel jiena għandi interess imma di se tiftaħ beraħ id-definizzjoni ta' interest. Pereżempju, biex nagħtik eżempju, pereżempju jien naf iħaddingli l-gvern qed ikisser Infrastructure Malta. L-graffiti ridu jagħmlu kawża, ma setawx. Għax jgħidhom intom intomx minħaddingli, mhux qed jgħaddi minn triq tagħkom. Intom mela ma tistgħux. Issa din interpretation tal-interess li ħafna iktar wiesa' jagħti ċans li l-kull NGO f'loqsma differenti li jistgħu jidħlu l-qorti anki jekk huma joqogħdu 20 mil il-bot, pereżempju. Alright. Mela, ukoll qatt ma ddejjaq titkellem fuq il-kostruzzjoni żejda inti f'dal-pajjiż li issa wkoll jidelli qed tieħu sew ġewwa għaliex. Għanna dik, xe proposti għandek però ta' nġibli bħala kandidat li jitrażżan ovvjament, għax kulħadd jgħid ma jixtaqgħux imma mod kulħadd. L-ewwel ħaġa rridu ntilqu mill-kuxjenza li aħna m'aħniex kontinent. Għax għax qed nagħmlu paċi bħal Manhattan. Leħi, Manhattan huwa żgħir għalkemm ikbar minn ħafna kbar minn Malta. Però mbagħad għandek kontinent Amerikan. S'għalija li hija xejn għalija le. Imma fejn Malta. 55 darba iktar minn Malta. Allora s'għalija tista' tefforja tagħmel erja bl-għol. U jiena kieku ipprogramma kif suppost. Tajtara se nagħmlu din erja għolja. Però madwara se jkun hemm kilometru open space ma jinbena xejn. E kiva kif isir barra. Allora daw ma nistgħux inkomplu niblu jekk inti tmur Paċeville fejn għajxin inkun qed nista' karozza tal-linja quddiem bejn il-Pender Place u bejn il-Mercury. F'Ġunju trid tieħu pull over għax tant tkun kesħa. U joħol u l-irriħat, issa sejt l-awtnejn uħra ta' 33 emmek. U Malta ma' nkejlux teknikament x'kemm se jkun il-qawwa tar-riħ li se joħloq da. Le, ma' nibnu għana mhux joħloq. Għaw open space, mbagħad naraw. Għat-toroq, l-ewwel nibnu, inwessaw, qed ngħidu qed nistiedek, ejja bil-karozza. Ejja koma jġibu iktar karozza xi sanna four lanes sa. U spejdi aktar, u jħassat ikollna inċident kull jumej. Uħud minnhom gravissimi. Mela jiena tipproponi. Biex nibdew immedjatament moratorium ta' sentejn. Jiġi ejja nifqu minn permessi għal high-rise buildings. Biex daw is-sentejn naraw fejn żbaljajna. U naraw kif nistgħu nirranġaw u hekk irridu nippjanifikaw, naraw li se jkollna spazju in between, etc. Ma nafx kemm hu possibbli għax tant bdejna anki di tara li dik jien ngħidlek li hija korruzzjoni. Il-mod kif li mrieħel tiela dawk l-erba' torrijiet. Dikka taf kif saret u xek. Dikka l-imriħel, dikka skoprejta jien ukoll. L-imriħel ma kellux jidħol fil-ħames żoni ta' Malta tal-high rises. X'ġara?
imulek Jorgen Fenech fit-8 ta' Marzu ta' 2014 ikellem Kastilja lil Michael Farrugia li dak iż-żmien kien jħossib l-artijiet, il-lands u l-ambjent, jagħmel 26 minutes meeting kif jispiċċa l-meeting. Michael Farrugia jikteb lil Johan Buttigieg tal-Planning Authority u jgħidlu daħħal ukoll imrieħel. U meta kien diġà qed ikun il-konsultazzjoni minn ġimgħat qabel. U fil-fatt meta l-Planning Authority mbagħad iltaqgħu minn Marzu f'Mejju biex jiddiskutuha, il-Perit Montesin li kien fuq il-Planning Authority, għallhom isma' aħna dak kif nistgħu niddiskutuha meta dak kien ġala iż-żmien. B'xorta bqgħu għaddejjin, għaddiet għax ta' Fenech u xekku ta' Gaza, u llum qed naraw dawn tilgħin. Ġvilar tagħhom li kienet forsi tiswa jina 10 miljuni, daqqa waħda saret tiswa 100 miljun. Plus imma l-ħsara dejjiema li se tiqpa tkun ġej minn ħattar tara da u din l-indina. U issa naturalment hemmhekk se jitla' kollu towers. Min għal ma qadu jippjanaw se jkun hemm għall-spazju, possijiet ħodor, eċċetera. Ma tiġi waħlulek xejn plastik bottijiet tal-plastik mal-ħajt, għajdek hemm minnha green wall. Mur tal-om, kolla moffa, u kolla nixfin, u bik, u fuċċek. Mela, ovvjament, inti parest tħobb ħafna l-ambjent u koll. Nafu li f'Malta, sfortunatament, għadna li dependu ħafna mill-fuel, fejtlu karozzi, gas, u għal-kemm qed nipproponu li jkollna l-electric cars, hekk il-power stations jaħdmu bil-gas u l-fuel, mhux bil-Malti flok fajtu ġol karozza titqgħod qabbad u dik. X'taħseb li jista' jsir fil-verità? Aħna u aħna qed ngħidu se nimmiraw għal 2030 li se naqsu so much. U għad 2050 carbon zero. Hekk inti tara fi 2010 meta aħna dħalna għal 2020 goals, laqas il-ħakna 6% minnhom aħna. Jiġifieri da jurik diġà kemm aħna ma nżommux ma dak li nwiegħdu. Il-problema hi marbuta anki mal-investimenti li nagħmlu fir-riċerka. Malta kemm aħna l-aqwa fl-Ewropa, l-aħjar fid-dinja, mela aħna l-aħħar mis-27 fl-Unjoni Ewropea għal dak li għandu x'jaqsam ma' riċerka u innovazzjoni. Alright, Malta kull ma tinvesti fir-riċerka is 0.6% tal-GDP. Il-medja Ewropea kollha, inklusi pajjiżi foqra tal-Bulgarija, Rumanija, eċetera, hija ta' 3%. Sid darbi iktar. Sid darbi iktar fir-riċerka u l-innovation. Allura kieku aħna verament għandna 3% tal-GDP, ara kemm hemm iktar xjenzjati universitari. L-istudenti tal-MKS li għaddi kem kont minnom issa l-mosta li għandhom ċentru propju fuq l-arti kreattiva, ċe kem tista' iktar tinvesti biex toħloq affarijiet ġodda, per eżempju, fil-wave technology. L-Università ta' Malta kienet bdiet tagħmel xi ħaġa, imma ma użajniex, hija waħda mill-iktar affarijiet biex toħloq l-enerġija. Mdawrien bil-baħar. Mdawrien bil-baħar. Għandi il-mowġ hija millek joħloq l-enerġija. Xej, ix-xemx, għamilna ftit. Ftit għamilna. Imma x'tagħmel? Ara l-pjanar, mela nagħti l-inċentiv lin-nies biex jagħmlu l-pannelli. Right? Inti tagħmel il-pannelli fuq it-tieni sulari tiegħek, l-għada noħroġ il-permess biex it-triq kollha titlas it-sulari. Allura jien għalfej inħallas il-pannelli biex imbagħad se tagħtihom li bil-bini u dawna ma jasal qatt. Rih l-istess, ir-rih kienu bdew daqs esperimenti fi żmien nazzjonalisti fl-aħħar ftit ta' kif tela l-lejber għal daqshekk rih. U għamilna xahar snin. Allura hekk aħna mhux se ninvestu f'dar renewables li huma b'xejn, ir-riħ qiegħed hemm, kull ma trid taqbdu, trid toħloq il-maxxinari biex taqbdu. Ix-xemx qed hemm, il-baħar qiegħed hemm. Mhux niqgħu nonfqu mmorru l-Azerbajġan u mbagħad idaħħal all right 10% konadmizzi u ma nafx min iktar minn bis-17 black, għax għalhekk kien qiegħed is-17 black biex ixaħħam fuq dawn il-prodotti. Minn flok għamilna hekk, bajna nkomplu. Inkomplu fuq it-tradizzjonali li huwa dak li se jwassal għal global warming, li se jwassal għal nuqqas ta' xita għal 8 xhur, u mbagħad kien nagħmlu xita għal nofs siegħa, ħalba xita ner u Malta kollha. Ġifieri, m'hemmx tagħmel, trid tinvesti f'dawn ir-renewables. Ma tul l-aħħar snin ukoll inti fuq, għax bħala flus dejjem nofqu, quddiem inkunu, fuq it-trasport pubbliku. Però għajmin jiena għandi 43 u jiena l-verità li jenejda għal-kem il-xarabank l-antiki kienu ħzina bħala xarabank, il-servizz kien aħjar. Ħafna nis kienu jidħlu l-belt. Il-xarabank ma kienu xisibu problema għallum laqqas jazzarda u jirriskjaw. Għandek xie proposti kif di fil-verità trasport pubbliku jista jisir aħjar, għax ovvjament għan naqsu l-karozzi biss. Jekk ikun hemm trasport pubbliku ta' fil-bqija. Infatti, lan irid ikun dak.
l-għan tal-trasport publiku u għal inti tnaqqas l-użu tal-karozza fit-triq li ma jfissiex li tarmi l-karozza, imma l-karozza tuża darbtejt li tafġima għal vjaġġ da' xejtwin f'Malta, manx biex tmur tagħmel 10 minuti, nofs il-vjaġġi li jsiru Malta, id-distanza hija 10 minuti. 50% tal-vjaġġi kollha li jsiru Malta. Allura, minn flok inti tibni triq u terġa' twessa u taqta' s-siġar li huma pul-pumun tal-ossiġnu, eċetera, u mbagħad tqas tagħmel il-bankina. Hekk irid nimxi mill-wiet ta' mis-swieqi sa San Ġwan, trid timxi fost it-triq. Imma mhux jien biss, cycling jew ma tagħmilix, jew biex issa ta' farsi nagħmluhom. Tal-Coast Road, għax għamluwa, għamlu r-Rumble Strips, miflok għamluwa fuq barra, għamluwa fuq ġowa, biex il-cyclist għak jolqota, għazaj rantalla, għarraj titir. Tara jessa tal-imġar, ta' parsi għamlu s-cycle lane, ekk għax għamlu ġe, u għessaw, għataw, u xo ta' pajna buħan lejn imma, l-imġar, u ta' parsi għamlu s-cycle lane, bieċa minn la' għazanik 3 kwarti ta' metru, irriti ħok minn gbeħ mal-ħajta s-sejjieħ, iġifiri. Mela, inti biex tnaħħi l-karozzi mit-triq irid ikollok sistema pubblika ta' trasport tajba. Mela tajjeb li se jkun b'xejn. Almenu għaduna. Imma huwa inċentiv imma mhux biżejjed, hekk jibgħu l-affarijiet kif inhuma. Ma biex in-nies tinċentivhom jitilgħu, number one, irid ikun hemm frekwenza ħafna iktar qawwija tal-karozzi. Mela titir doppja l-flotta. Hekk illum għandek 300 karozzi tagħmilhom 600. M'hemmx tagħmel. Tu meta inti se jkun ir-rush hour. Fit-8 7 u nofsta fil-ħodu. Mux titlaq wahda, umba titlaq l-oħra 20 minuta wara, u titlaq mimlija mil-venda, u inti tkun il-bombi, jew tkun qed l-imsida, imwaħħal tistenna sija u nofs, u tiqep hemmhekk, fir-ra xawer, toħroġ waħda kull 3 minuti, u toħroġ nofsa vojta mil-venda, biex tkun tista' tella n-nies. U tri, is-servizz, mhux jaqaf il-11, imbagħad għandna one night bus, two night buses għal taslima, ġeneralment għal pakk biex mod tiddeverti. Le, irid ikollok almenu 20 siegħa fi kull jum biex inti taf li jekk se toħroġ fit-8, fid-disa, fissa tgħidha fil-ħodu tista' terġa' tidħol. U dak allura jibda jinċentiva n-nies qed jiena fejn bil-karozza, noqgħod diffiċli biex nipparkja, eċetera. Wara li jiena nkun ħloqt din is-sistema tat-trasport fejn issa ngħidlek issa m'għandekx iktar skużi biex ma tużax il-karozza. Issa għandek sal-università, mill-melliħa sal-università dritta, għandek, ma tiġ toqgħod tibdel, għandek minn naxxara, eċetera. U mbagħad naraw eventwalment xi jkun hemm bżonn wara. Semmejt ukoll il-meritokrazija, xi ħaġa li naħseb jinkemm inna ħaj fil-verità dal-pajjiż kważi qatt ma. Dejjem isemmuha ma dejjem ħadd isemmiha kull programm elettorali però ma jiġri xejn. Xi proposti għandek biex fil-verità tibda taħdem di? Il-meritokrazija tfisser li inti ma tħares wiċċ ħadd. Aw Malta bħal postijiet oħrajn ta' imma bili aħna żgħar u għar. Hekk inti għandek it-tessera tal-partit. Mela, xiġri, inti tajtni l-vot u rrikattajtni. Allura jiena għax inti l-kenveser tiegħi, ma tifhim xakka, ma m'għandikx speċjalizzazzjoni, imma l-unika ħaġa meta tagħmel il-coffee morning. Allora torna lis-sala, iġġib lin-nies, iġġib il-kafe, u mbagħad jiena nidħol, insir ministru, u damlek ċif tal-trasport. U inti ma tifhemx għax inti il-kafe. U l-pastizzi konti tagħmel biss għal-coffee morning. Sitt mitruħ persons of trust. Issa li jkollok il-person of trust li tkun esperta fil-qasam hemm nifhimha. U hekk għandu jkun. Imma għax inti il-canvasser tiegħi u tiġri miegħi u toqgħod meta toqgħod milli bodyguardek ħalli ħadd ma joqgħod jiġini misni u jbusni saqajja u mbagħad tispiċċa d-dorment u tispiċċa x-xufier tiegħi. Le. Ix-xufier, xi ħadd li jafisuq tajjeb li huwa kalm, eċetera. Le, hawn Malta bil-fors xi ħadd li nafu. Inda ngħinihom hu. Rajna t-tifel ta' fen jieħu ġob għadu jibda b'erb 40,000, il-coach ta' Ian Borchow li kien coach tal-futbol it-tifla tiegħu avukat għadha laqqas laħqet, għadha laqqas għandal warrant 90,000. Għax missiera, missiera l-kanvesser ta' jien hijos. Mela għax ma jtix it-transport Malta li ta' taħtin ma jtix il-kuntratt. Mbagħad qabadniħ u naħjula l-kuntratt. Imma rid noqgħod naqbdek kull darba. Kull darba rid noqgħod. Allura, dik l-istudenta forsi bravu kata bravissima, ta' jista' jkun. Ikkompeti mal-oħrajn fil-kors tiegħek kellek mitruħ oħra. Allura dak mhux il-kanvesser tal-Ministru, jaq m'għandhom għaċ-ċans jaslu. Ejja nagħtu l-possibilità. Għaliex li qed jiġri qed nitilfu l-aħjar nies. Iż-żgħar, hekk int kapaċi. Tmur
il-Belġju tmur l-Lussemburgu tmur l-Ingilterra u taħdem u taħdem tajjeb u japprezzaw u jiggratifikat u jiggratifikawk għax int bravu mhux għax int tal-Labour u issa tlajna aħna u jmisslilna jew nazzjonalisti u tlajna aħna u jmisslilna. Fil-fatt id-domanda kont ħanamilek waħda minnhom hija għalkemm tajna l-vot għal 16-il sena hawn min jaqbel u minn le biex jisna nkoraġġi xhu aktar iż-żgħażagħ dik il-fatt huwa li 70% taż-żgħażagħ. Irridu jitilqom il-pajis. Jinkwitak dan il-fatt fil-verda. Jinkwitani u jqawini fl-istess ħin. Jinkwitani għax hekk se jtilqu daż-żgħażagħ, se jtilqu l-iktar nies ikkwalifikati. Ħafna minnhom se jkunu jkomplu jistudjaw. Mhux hekk jisu kapaċi jsibu ġob tajjeb barra. Fil-qasam differenti tagħhom, xjenza, letteratura, mediċina, agrikoltura, llum għandek il-fakultà tal-MCAS. U għandek għallima tajbin ħafna ġanet, għandek il-Matthew jidirli Zajra u tal-bli wazaza. Ġifiri, daw irridu nżommuhom aħna biex il-pajjiżna jimxi l quddim. Allora biex nżommuhom, irrid ninkoraġġihom. Mhux allora 70% minnhom mela irridu jitilqu u allura se nitilfuq. Fl-istess ħin qed qawwili qalbi qed ngħid ara 70% taż-żgħażagħ qed jinnutaw li dak li aħna l-adulti għamilna mhuwiex tajjeb. Mhumiex kuntenti bit-traffiku li ħoqnilhom, mhumiex kuntenti bit-toroq li wessajnilhom, mhumiex kuntenti bit-tniġġis tal-arja kullum kien, mhumiex kuntenti bl-istorbju kontinwu tqum bil-ġekamer, jien meta konna żgħar konna nqumu b'xi għasfur tisimgħu jpetpetaw filgħodu, all right. Illum fis-sitta meta ta' xogħol, imma almenu daw żgħażagħ intelligenti li qed jgħidu this is not quality of life. Jiena nitlaq ħansib kwalità ta' ħajja, mhux flus, għax il-flus mhux kollox, kwalità ta' ħajja aħjar. U allura ejja noħolqulhom il-kondizzjonijiet biex daw jiqgħu f'Malta, jagħtu l-kontribut lej Malta, imma jagħtuhom ukoll il-possibilità jikkompetu, level playing field, u mhux imbagħad għax it-tifel ta' Peppi jew t-tifla ta' Zeppi dika ta' biżniex tal-partit. Ekku, proponejt ukoll inti li l-awtorità tal-PNR prattikament titwaqqaf mill-ġdid. Għalfejn? Għax autorità tal-PNR fil-fatt m'għandix autonomija, suppost autonoma, mbagħad ma rajniex ġara. Jo, jien nisemmihom biss missima, għajli ma dofx kuraġġ għalfi ma tibżax, semmi. Le ma nibżax għax fatti. Jo ħambu tiġiġ li dam jidli sa 2019 mit 2013. L-istraġi li saret taħtu hija enormi. Dan huwa l-bliera f'punt li rċeva l-ittra mingħand Michael Farrugia u ta' l-erba' sulari hemm li qed naraw tilgħinek for peanuts, okay? Immissa niskopru a posteriori li dak kien fil-but ta' Jorgen Fenek. Qed naraw il-WhatsApp ta' Jorgen Fenek u jornalu Jorgen Fenek u jgħodlu għallu isma' jiena portelli għandu jtini portelli d'Għawdex. Għallu m'għandi żmien infittex ta' jien għax jiena busy person, jiena importanti, jiena Jorgen, you know? Fittex li daqsxej x'bini għandu, x'proprjetà għandu portelli d'Għawdex, ħanna ra x'issa noħodlu. U għallu xi ħaġa, u dak għallu li ħanfittex dak jien. U fittix lu għallaj birek, dana impiegat pubbliku ta' għal-Jorgen. Data protection. Fittix lu għallu għarem bini fħal ormi u d-dimawek. Għallu, xudlu dak. Dak kienet jiddeċidi. Fuqna l-kol, iħor kien Patch, insejċ ismu Matthew Patch. Iħor, dali jissa daħal fl-iskandlu spiċanki arrestat. Bil-kumpanija privata tiegħu. Qed jiddeċidi fuq il-ġbinijati u l-permess tal-ITS ta' Pembroke. Mbagħad niskopru da, aġent ta' ditta ħajja ma nsemmix li jbijaw id-djar u diġa qed dik id-ditta jlad bihom fuq il-pjanta l-ITS sentej. U da qiegħed hemm u inti tmur minn għalik u tippreżenta r-rapporti u periti u għavuq dik level playing field. Meta da ġaja fid-ditta tiegħu qed bihom u fl-interess tiegħu li jitla dak il-bini u ġa kollox lest. Mela, il-Planning Authority, mhux iktar pupazzi tal-gvern, mhux iktar yes men u yes women, u mbagħad tapar se daħlu tnejn tal-ambjent. Anyway, dak jgħidu le ma jiswa xejn għax hemm l-nistija hemmhekk. U f'daf ħafna affarijiet oħra insomma. Mela, ejja nwaqgħuha u nqiegħdu l-esperti dawk li jifhmu fl-ippjanar u fil-bini, eċetera, u fl-ambjent. Mela, temmen li s-sistema elettorali għandha tinbidel biex tikkejterja wkoll għall-partiti li hum iżgħar. Għax illum prattikament huwa fixin l-impossibli. Impossibli mhuwiex u jiena nibqa' noħroġ anke biex in-nies ikunu jafu li jistgħu basta jiddependi mill-vot tagħhom. Mhux faċli, imma bel fej 1-1 f'distrett wieħed lill-kandidat ta' tielet partit jew indipendenti, probabbilment dak il-kandidat se jitla, x'ma titla bit-twijiet, eċetera.
Tidu tamlu l-kuraċ intu. Però, huwa ovvja li s-sistema miex il-sistema ideali ma'mula apposta un-bat għadu jibabsuwa iktar u iktar biex tifavorixxi il-ġiġ partiti. Il-proposta tija hija li waqt li viċin dik il-sistema Ġermaniża, s-sistema Ġermaniża għandhom ġiġ two tracks. Waħda bħal Malta, jiġifieri li hija għall-partiti u pjuttost kull ma għandhom imma 5% threshold, mentri aħna għandna 16-15%. Imma mbagħad għandhom ukoll il-kwota nazzjonali. Mela apparti li inti teleġġi l-individwu waħdu, bħal kif aħna qegħdin Malta, mbagħad tagħmel ukoll. Fl-istessin, min jaqbess 2%, 3%, fuq il-venanza jkollu rappresentant. Jingħidlek ma jagħmluha qatt, jagħmluha il-mument li s-sistema terbaħilhom minn ġewwa, li jirnexxielna ntellgħu il xi ħadd minn bdi s-sistema u kif jaraw hekk jippanikjaw u jmorru jibdu. U għalhekk jiena qiegħed hemm fuq l-10 distrett, imma bħali hemm oħrajn fid-distretti l-oħra ta' tilt kandidati tilet partit, alternativa, eċetera, u naħseb li tagħmlu ġid lill-pajjiż li ddaħlu t-tielet persuni u t-tielet partiti politiċi għax bekk inkissu l-monopolju ta' dawn it-tnejn. Mala, l-aħħar domanda malajk. Taqbel il-vaċċin tal-COVID ikun obbligatorju għal kulħadd għax ovvjament hawn min qed jgħid li qed jiġi diskriminat hawn ma jistax jaħdem fil-veta hawn minn telef ix-xogħol. X'taħseb wara li ħadna ħafna minn nies tlieta u pratikament l-iktar kważi fid-dinja? Jiena naħseb li obbligatorju ma jistax ikun għaliex hija tmur kontra d-drittijiet tal-bniedem. Imma li huwa mbagħad mill-banda l-oħra intuża l-COVID għal ħafna plots u kull kif ngħidulhom conspiracy theories, naħseb li dik hija eżaġerazzjoni. Għax jiena pereżempju jiena ndort id-dinja mmur nagħmel l-elezzjonijiet South America, l-Afrika, morta jienħadd il-xisimhom kollha. Il-vaċċin kollha ħadd jiena, il-tilqima kollox, yellow fever, u hepatitis A, u B, u C, u qatt m'hemm xejn. Imma issa għax ġie l-COVID se noqgħod naqla dal-problemi kollha, nifhem veru il-problema li l-COVID ma kellux il-perjodu ta' sperimentazzjoni li kellhom l-oħrajn li kienu jdum 4 snin, dik kellha ssir ta' malajr. Allura jiena naħseb li veru li ta' malajr, imma on the other hand naħseb għenet, naħseb li għenet, però ma tistax tobbliga li l-kulħadd. Bħal ma tistax tobbliga li dak li jkun li ma jħux il-yellow fever. Però huwa veru wkoll li jekk inti ma tħux il-yellow fever min tisser il-Burundi. U min tisser numru ta' pajjiżi fid-dinja. Allura hemmhekk ma jinqalax bejtu wkoll, hemmhekk jiena nur ta' ruħi daqsxejn. Hija għażla. L-għażla hija f'idejk, jiena personalment jiena preferejt nieħdu anke li xi naxxieħ vulnerabbli u x'hekk minn kollox, però jinsifier tagħmilt kollox jiġifieri. Insomma, regoli u kemm jista' jkun iħossibi kemm jista' jkun. Mala, nirringrazzjak ħafna. Grazie. Nofsija vera interessanti, inawguralek ovvjament ukoll għall-elezzjoni. Issa naraw dal-waqt. Mala, issa nistieden lit-telespettaturi tagħna biex jkomplu jseguna ħalli nintaqgħu mal-mistiedna li għandna. Nilqakom għattini parti tal-programm tal-lum. Mija jillum għandi il-Viċi President Kassandra Mallija tal-Partit Volt. Tista' forsi tgħin għandu rotazzjoni ta' xejn tiegħek innifsek u l-Partit Volt għal xi ħajkontesta l-elezzjonijiet? Iva, mela, eżatt kif qed tgħid, jiena Kassandra minn bħala Viċi President u bħala kandidata l-ewwel kandidata li ħriġt mal-Volt Malta, jiena bħala l-karega tiegħi barra mill-partit naħdem fil-freelance, ġifieri huwa fuq il-kitba, kitba fuq politika u kitba fuq anke ġest stejjer iktar affezzjonali. Ġifieri dik hija kemm passatemp u xogħol li nagħmel apparti. Pala partit, aħna pala partit progressiv, il-partit li huwa favur id-demokrasija u partit ukoll pan-European, il-kelma li tfisser pratikament għandna partit li huma volt li qegħdin f'pajjiżi oħrajn tal-Ewropa ukoll. U pratikament aħna naħdmu flimkien fuq livell Ewropej imma mbagħad fuq livell nazzjonali nifukaw fuq affarijiet li huma hawnhekk għall-Malta. U aħna pala l-valuri tagħna huwa dik progressività, inklusività pala l-mod ta' kif tlejxin, nation soċjali u iktar pala freedoms ekonomiċi li prattikament kun tista' iktar tillibera l kulħadd biex kulħadd ikollu aċċess għall-affarijiet kollha li huwa available. Jiġri dik isa dak kollu li jorbot il-partit. Fiex kien kont qed naqra l-manifest tagħkom elettorali punt li laqatni huwa li temnu fil-governanza tajba.
ovvjament. Eżatt. U hemm diversi proposti li eżempju l-membri parlamentari jkunu full timers. U anka li l-Prim Ministru ma jkollux u l-inkarigu jisu li se jaħ l-elezzjoni fi x'ħin iridu fi x'ħin joġbu. Eżatt. Għalfejn taħseb li daw se jtejbu s-sitwazzjoni għad-demokrazija forsi iktar ġib iktar stabilità. Ekku. Ħalli naqbad fuq l-ewwel fattur tal-Prim Ministru hija fil-fatt kif rajna dil-elezzjoni. Il-fatt li tant kemm il-partit li jkun fil-gvern prattikament ikollu d-dritt li jgħajjad meta jrid l-elezzjoni li tiġi, ħasservi għal ċertu favurixxi għal dak il-gvern li jkun. Allura jekk inti minflok ikollok term li jkun fiss, inti taf mill-ewwel mill-leġislatura once li għaddit l-elezzjoni, taf eżatt meta ħajkun l-elezzjoni li ġej. Ġifieri dan ma jkollokx titqgħod tilab u toqgħod tipprepara u toqgħod taħseb u mbagħad jgħajja tielek siġġima tqabel allura l-partiti l-oħrajn u l-nies indipendenti wkoll iridu kollha jabdejtjaw il-schedules tagħhom għall-partit li qed fil-gvern. Ġi pratikant dik hija l-ewwel bilanċ. U mill-atta lill-parlamentarju jkun full time. Da, xogħol li jmexxi l-gvern. Da letteralment ix-xogħol li bih. Aħna nagħmlu l-liġijiet tagħna, aħna nagħmlu il-policies li aħna ħanużaw daw ġifieri qed jgħoddu qed jaraw il-gass, id-daw, l-ilma daw kollox affarijiet li daw. Letterament kull ma għandhom 24 siegħa biex jaħdmu fuqhom fil-ġimgħa u anzi joqgħdu jagħmlu xogħol ieħor apparti. Mentri aħna l-idea tagħna hija li daw ikunu full time, jaħdmu biss bħala dik il-kariga li jkunu actually jaħdmu għall-pajjiż. U anki wkoll ma jkollhom xertu investiment f'businesses oħra li jkunu jistgħu jixqelbu il-policies u l-motta kif ħajamlu l-affarijiet. Bħala partit ukoll intom kontra l-bejħ tal-passaport nafu li dik kienet ixju dal-aħħar snin u għad ixju għax anke fl-Unjoni Ewropea ħafna drabiet jgħidulna li rridu nwaqfuh. Issa hu min jargumenta li minna ġibna ħafna flus u vera saru ċertu proġetti. Intom għalfejn intom kontra bħala prinċipju. Mela. Hija l-fattur ewlenija l-fatt li di litteralment hija passaport b'xejn għal mhux biss għal Malta imma l-Ewropa kollha għan-nies li jkunu sinjuruni. Ġedi qed tinjora nies daw nies li jkunu ilhom hawn snin pereżempju u xorta ma jeħduhiex iċ-ċittadinanza, jkunu barranin ilhom hawn 20 sena pereżempju u għax ma jgħaddux għax hija proċess expensive u proċess ukoll li hija vera mhijiex trasparenti prattikament daw ma jkollhomx aċċess għall-ċittadinanza, imma n-nies sinjuruni daw korrajt. Allura aħna l-idea tagħna hija li di prattikament hija mod biex tiskappa taxxi tiskappa proċessi li qegħdin hemm għal-ħadd ieħor li mhux qegħdin hemm għan-nies li huma bil-flus. Dik hija l-iktar fattur li għandek apparti u mbagħad kif qed naraw issa anke b'saħħa ta' l-issue tal-Ukraina u r-Russja li rajna li oligarks li kienu Russi li daħlu hawn Malta, ovvjament mhux daħlu hawn Malta biex jibqgħu Malta, daħlu hawn Malta biex ikollhom ċittadinanza Ewropea biex ikunu jistgħu jibbenefikaw mit-taxxi li hawn fl-Ewropa. Ġifieri qed isservi bħala vit prattikament li minnu orrajt indaħlu ammont ta' flus, fair enough, vera. Imma mhux qed indaħlu flus li bih ħajqpaw Malta, indaħlu l-flus ta' dik id-darba u ndaħlu miegħu ukoll ċertu livell ta' korruzzjoni u nerġgħu niġġu fl-istess problema eżatt fejn nkunu. Titkellmu wkoll intom fuq pazz ta' integrità meta jittieħdu tenders tal-gvern. Nafu li ilha problema prattikament minn meta naħseb. Serna Repubblika, it-tenders tal-gvern kulħadd ikun hemm ċertu ammont ta' korruzzjoni. Kif taħseb dan il-patt ta' integrità nistgħu innaqsu l-korruzzjoni? Hija sempliċement il-fatt li tkun teżisti t-tina kemm millok bħala gvern li jkollu inċentiv biex jagħmel l-affarijiet kif suppost. Għax da jekk l-affarijiet ħajkunu qegħdin fil-pubbliku u jkunu jistgħu jiġu skrutinizzati ħad tkun inċentiv għall-gvern biex ikun jista' jiċċekkjahom dawk tip ta' affarijiet u ma jagħmilx dawk l-affarijiet minn taħt li dejjem ikunu draw jagħmlu. Hija wkoll isservi tajba anki għall-partiti oħrajn biex ikunu jistgħu jikkritikaw dak li jkun qed jagħmel il-gvern fl-aħħar l-aħħar, isservi biex inti aħna fl-aħħar l-aħħar bħala demokrazija mhux biss li inti ġest l-elezzjoni jiġi il-gvern jerbaħ u daqshekk. Għal ħames snin ma nitkellmux iktar fuq il-politika. Xogħol il-partiti l-oħra u nies anki indipendenti oħrajn li qegħdin influwenzaw u jieħdu gost fl-aħħar mill-aħħar jaraw dak li qed isir. Kunu jistgħu jaraw x'qed isir u jikkritikaw ħalli imbagħad meta jiġi l-elezzjoni li jiġi, ikunu jistgħu dawk il-kritiżmu joħorġu hawn out in the forefront. Dik u mbagħad ukoll mill-att tal-business, li l-business stess ukoll ħajkollu inċentiv biex jagħmel l-affarijiet kif suppost għax jekk da ħajuri l-korruzzjoni tiegħu.
mhux biss il-gvern, imma anke businesses oħra u n-nies ma jkunux jixtiequ jagħmlu l-business ma' dak il-kumpanija li tkun. Allura minn kull aspett, il-mod li inti tħalli dik il-livell ta' trasparenza ħadd tikkrea inċentiv għal kulħadd biex jaħdem aħjar. Mela, ukoll titkellmu ħafna fuq id-drittijiet sesswali u dawk tar-riproduzzjoni. Tista' forsi tiftaħ daqsxejn fuq is-soġġett fi x'temmu eżatt bħala partit. Iva, mela aħna bħala mill-lat ta' reproductive rights aħna favur li jkun hemm l-għażla. Li jkun hemm l-għażla li jkollok inti id-dritt tal-ġisem tiegħek stess, dik il-persuna li tkun. Sa dik apparti wkoll tinkludi bħala s-saħħa fis-sens ta' pereżempju nġibu għan-nisa anke irġiel trans u non-binary wkoll li jkollhom bżonn il-prodotti tal-menstruazzjoni, ġifieri da għandek il-pink tax. Fala l-klassika jgħidu li inti prattikament da għandek bżonn prodotti daw bil-fors għandhom bżonn, daw mhux xi ħaġa li tista' taqdem minnhom. U daw titħallas it-taxxa fuqhom u tittixtrihom. Aħna nixtiequ li dawk l-ewwel net ma jkunux intaxxati jkunu fuq 0% VAT u anke li jiġu reimbursed. Li jiġifieri inti tixtrihom u mbagħad mill-att tal-istat li jkun anke ngħadduhom mill-POIC pereżempju daw jiġu b'xejn prattikament. Ukoll nestenduha mill-att anke bħala kontraċettivi li inti tkun tista' anke taċċessa kontraċettivi jkunu eħfef anke bħala l-morning after pill u l-copper IUD ukoll biex daw prattikament inti tkun tista' mingħajr ma tħess li jew toqgħod tiġri min-nofs pajjiż min-nofs għall-oħra. Eżatt, tkun tista' ssir għax daw inti kollok bżonnhom dak il-ħin da mhux xi ħaġa li da għamilta u issa tista' tgħaddi ħames sigħat, di xi ħaġa jekk tiġri ta' darba ma tkunx tafx ma tkunx ta' stennejt li ħadd tiġri. Tispiċċa ma tużomx u nispiċċaw nżidu iktar fil-problemi ta' HIV, problemi ta' daw it-tip ta' diseases li jkunu transmitted sessualment. Ġifieri, prattikament aħna l-approach tagħna hija li kemm jista' jkun nagħtu aċċess il kulħadd u nagħmlu kemm jista' jkun ugwali dik il-level playing field biex kulħadd ikollu l-opportunità li jkun jista' jesperjenza l-ħajja kif jixtieq. Bħala partit ukoll tridu ddaħlu il-Fraser Guideline li jintuża fil-UK basically l-iktar. Dan ifisser li tfal ta' taħt is-16-il sena jkunu mħeġġa jieħdu kontraċettiv. Però ma jkollhom bżonn il-konsens tal-ġenituri jew it-tabib tagħhom personali. Ma taħsibx li da però jista' jkun ta' periklu wkoll għat-tfal u jsur rowl tal-ġenituri fim ta' tinnaqsu għax aħna jisna sa 18 jisek proprjetà tal-ġenituri. Iva, iva, dik il-mentalità. Issa bħalissa fil-fatt, waqt li nifhimha, hija dik it-tip ta' biża. L-ewwel ħaġa nixtieq kemm nikkoreġġi bħala fattur, aħna mhux li nħeġġu, aħna l-fatt li nafu li diġa ħaġa li teżisti, naraw fl-istudji li dawhom nies li huma taħt is-16-il sena li qegħdin ikunu ma' ħaddieħor da xi ħaġa li tiġri. Le hekk huma tixtabu llum ta' 13-il sena pratikament jibdew tista' tgħid ħafna minnhom il-ħajja sesswali. Eżatt, eżatt. Il-proċess aħna li nixtiequ li prattikament la daw xorta jistgħu jkunu qed jagħmlu stess ma' ħaddieħor u tipo daw ħadd mhux ħajwaqafhom għax rajt nistgħu nżidu l-pulizija kemm inżiduhom ma alla ħare eżatt. Allora minn flok li aħna nixtiequ li inti anke jekk ikunu taħt is-16 prattikament jistgħu jappproċjaw tobba li mingħajr dik is-sens ta' stigma x'anki kif qed tgħid il-ġenitur. Il-ġenitur ikollhom ċertu idea, ċertu mentalità, u l-mentalità jista' jkun tkun kemm xejn antikwata u l-persuna li tkun tispiċċa ma tkunx tixtieq tapproċċja l-familja. Li ħajjiġri mhux daw mhux ħajjapproċċjaw il-familja allura ma jagħmlux sess, daw ma jipproċċawx il-familja allura ma jġibux kontraċettiv u jispiċċaw jagħmlu sess mingħajr protezzjoni. Iżidu l-martu. Eżatt, jżidu l-marta li hemm infushom għal ħadd ieħor u prattikament jistgħu jikkawżaw issues anki għall-familja wkoll. Fl-aħħar l-aħħar. Ġieħna l-approċċ tagħna kif inita Fraser li prattikament inti tista' approċċ tabib jekk inti ħadd tagħmel att u tixtieq contraception ħadd tmur quddiem it-tabib, it-tabib jikkonferma li inti tkun ta' ċertu kompetenza li tista' saqsi, jankki jigwidak u jgħidlek x'tista' tagħmel, x'inhu huma l-options, prattikament mhux sempliċement tmur fuq il-farmacy u ħajatik il-kontraċettiv. Da inti titkellem ma' tabib ħadd aċċessaħħa biss mis-sistemi tal-isptar u tal-healthcare facilities, ġifieri qiegħda mhux kulħadd jagħmel li. Xejn underground. Eżatt, eżatt. U anzi dik hija l-isbaħ il-fatt li hija regulated allura jekk ikun hemm xi issue, it-tobba mbagħad jistgħu jipproċjaw il-familja jekk ikun hemm xi każ partikolari. Il-punt huwa li t-tobba kemm jista' jkun hemm dik il-ċertu level ta' privacy għalija għat-tfal u għat-tabib ukoll. Imma jekk hemm xi issues li t-tabib jara li jkunu ta' ċertu periklu. Ikunu hekk jistgħu jirrapportaw jew tanqas il-ġenitur jew tanqas istat ċivili. Ġifieri. Issa fuq l-abort, nafu li dal-aħħar qed jiġi diskuss ħafna,
Għanna pratikament żewġ partiti kontra, żewġ partiti l-kbar donnu ma jridux jitkellmu, nifmu imma ma nagħdux deċiżjoni. Intom u l-alternattiva jidher lej dipidi llum. Intom favur. Favur però sal-imma ġimgħa jew anka sa kważi 9 xhur. U ma taħsbux li huwa qatil. Issa. Uwel. Issa dik mill-att kemm tiegħi u kemm bħala partit. Le. Aħna l- u anki mill-att filosofiku kemm mhux ħanqgħod nidħol ħafna fid-dettall fiha. Imma di sempliċement jekk inti di fetu li qed fil-ġisem, jekk ma jkunx ikollu bżonn prattikament l-autonomija tal-om tal-persuna kemm inkunu iktar inklusivi li tkun qed iġġorra il-fetu. Ġifieri aħna lina dak mhux ħajja mhux qtil. Issa, bħala sa fejn tasal, aħna li nixtiequ li pala abbort mediku, ġifri abbort ikun bil-pinnola, li normalment ikun l-eksa 16 il-ġimgħa, dak ikun legali. Ikun legali, ikun jistaw jaċċessaw il-pinnola minn servizzi ġifri regolati u jkunu jistaw jagħmlu dak l-abbort fil-ħin tagħhom minar kważi minar ma jkollu bżonn faċilitajiet apparti. Issa, beyond dak il-punt, aħna nixtiequ li pala surgical abortion, ġifri da jista' jestendi beyond u m'hemmx pala limitu fuq ħin, jiddependi fuq ċertu kriterja. Ġifieri da tnejdu kriterja pal pereżempju li inti l-fetu jafu pala ċertizza ġifieri 100% fit-twelid ħajtwilet mejjet. Ġifieri da jkunu jew ma żviluppaw sew il-qalb jew ma żviluppaw sew il-pulmun, allura jafu li da għal xejn. So prattikament f'dak il-każ pereżempju aħna naċċettaw li s-surgical abortion jisir, anki jekk ikun wara 12 il-ġimgħa. Anki għandek meta jkollok kawża li l-om li tiġġor ħatmut jew hemm kawża anki kemm fiżikali u anki mentali li inti daw mill-att ta' psikjatra jekk di u irid ikun hemm ċertu tip ta' precaution li inti qed mur għand psikjatra għand terapista tista' tara. Eżatt, eżatt. Dawk it-tip ta' klawża li nixtieq ukoll ikunu covered fil-policy. Ħalli l-aqwa li inti fl-aħħar din hija l-għażla tal-persuna li tkun. U l-persuna di jkollok ħafna hurdles mal-fatt li inti tkun għaddejjem in-pregnancy. U biex ngħid kollox, jekk inti kif qed ngħidu, kontraċettivi tajbin. U tajjeb li nipprovaw safe sex u planned li inti timxi kemm jista' jkun bil-pjan, li inti tagħmel l-affarijiet kemm jista' jkun kif suppost, imma kontraċettivi mhux 100%. Ġifieri da jekk inti tagħmel kollox tajjeb, kollox perfett, jista' jkun li xorta tinqabad fit-tqala. U inti tkun ippjanajt, tkun għamilt kollox kif suppost. U l-unika nies li jbagħtu minnha di hija l-mara li qed tispiċċa pregnant. Ir-raġel mhux ħajbagħti xejn. Ir-raġel jaqbad dej, rajt, jista' jmur jaħdem, mhux ħajkollu 9 xhur ta' tbatija u ġieħ. Ġifieri aħna li nixtiequ li prattikament mhux li tkun favur l-abort, li tkun favur l-għażla. Li kemm jekk inti tħoss li għandek bżonn din il-ħaġa x inti tħoss li ħajja tiegħek ħadd tiġi rrovinata, inti tkun tista' tgħix ħajja kif tixtieq għax-xorta. Mhux tikollok tom fuq il-flus biex tmur barra, x-xorta ħatamilha tispiċċa, jew tom fuq il-flus tmur barra, jew tispiċċa tagħmilha fid-dar bil-kwiet mingħajr ma tgħid il-ħadd u tispiċċa jista' jkun tweġġa' u tispiċċa tmut xorta waħda. Ġifieri di kemm jista' jkun biex ngħinu l-kulħadd. Alright. Mela, taqblu wkoll intom li l-kontraċettivi għandhom ikunu b'xejn. Għal kulħadd basically, speċjalment naħseb bħal dawk iż-żalli jkun għadhom bdew il-ħajja jesperimentaw u kollox. Taħseb li dawn però ħajnaqsu l-pregnancy u l-mart? Iva, iva, sempliċement hija kemm tidher li ġrat f'kull area fej iddaħlu ċertu kunċett ta' free contraception, ġifieri kull fej issir dit tip ta' ħaġa dejjem narawha li jonqsu kemm bħala STIs, jonqsu bħala unplanned pregnancies għax taw. Inti speċjalment taż-żgħażagħ li ma jkollhomx il-flus. U anki għal Malta għandna l-istigma li inti tittoqgħod tidħol fil-pharmacy u toqgħod tissaqsi għall-contraception u definitely ħajkun jafek għax probabbli inti da pajjiżżar. Pajjiżżar kulħadd jafek. Ġifieri inti kemm jista' jkun idealment da tkun tista' taċċessahom sempliċement kif kienu għamlu anki l-università jkollok il-vending machine u fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tiġib xejn ħallin-nies li daw ma jaffordjawx. Ikunu ma jarawix pala xi ħaġa li jridu jonfqu mill-flus tagħhom biex ikun jistgħu jagħmlu xi ħaġa li l-bniedem jagħmilha naturali. Din fl-aħħar naħħar hija xi ħaġa hija impuls li tiġi fina u wara ċertu żmien tispiċċa ġesta toqgħod imur kontra n-natura tiegħek prattikament. Ekku. Ixju oħra wkoll li qed tissemma daqsxejn bħalissa fil-programmi elettorali sa però mhux kulħadd jitkellem open hija dik ta' droga. Il-legalizzajn għall-kannabis. Donnu semmek jisu kważi qabel kulħadd bit-tajjeb jew ħażin tagħha. Ekku. Intom tipproponu li nimxu mal-mudell Portugiż.
Sawax xenu dal-modell eżatt u jekk il-droga s-illegali iktar? Voldir l-eroina, kokaina, ma taħsibx li ħajkun hawn iktar nies jieħdu droga? Mela, issa, kemm biex nispjega bħala l-modell Portugiż li il-kunċett huwa fundamentali li aħna napproċjaw id-droga u speċjalment addizzjoni lej id-droga bħala xi ħaġa medika, mhux xi ħaġa li nikriminalizzaw. Ġieri inti prattikament daw għaw n-nies li jedin palessa għandhom addizzjoni għad-tip ta' drogi. Drogi kemm anki fil-kannabis żgur ħassib ċertu sitwazzjonijiet fejn nies huma addicted kif ukoll kif qed issemmi bħala eroina u kokaina daw huma addictions li seħħu u daw huma drogi li jeżistu. Issa, aħna li nixtiequ li prattikament nies li jkunu ġew addicted ikunu jistgħu jipproċjaw tobba, jipproċjaw facilitajiet, aħna nixtiequ li jkollna recreational drug authority, prattikament biex kun tista' tieħu dak tip ta' affarijiet. Li inti tkun tista' tipproċċa mingħajr l-istess dik l-istigma u mingħajr biża' li inti qed tispiċċa arrestat għal xi ħaġa li inti għandek bżonn għajnuna medika fuqha. Ġifieri inti prattikament jekk inti tkun fuq l-eroina jew kokaina, tispiċċa ħabba kif qiegħda bħalissa l-mudell, mhux ħadd titlaq minn fuq dik l-addizzjoni, anzi ħateqpa' tgħix biha, ħateqpa' tagħmilha. Għax la tibza titkellem mal-familja, tibza titkellem mal-autorità, tibza titkellem mat-tabib. Ġifieri daw ġest ħaj jispiċċaw jitnesew u jitħallew fil-ġenb. Li għandek ukoll il-fattur li tillegalizza u li tillegalizza b'mod li huwa raġunevoli, ġifieri mhux taqbad u daw qishom saru pastizzi. Daw affarijiet li nirregolawhom skont bixjenza kif naraw anki bħala eroina u kokaina huma ħafna iktar addiktiv milli l-kanabis. U jrid jibqa' wkoll it-tagħlim lid-drogi hija ħażina. Li inti, eżatt, inti kollok, ovvjament, irridu nimxu b'ċertu mod kif jagħmel sens, li inti l-istess, aħna palma ngħidu li x-xorb huwa xi ħaġa ħażina, l-istess kif ngħidu t-tipip huwa xi ħaġa ħażina, huma ħażina ħajkkawżawlek ċertu ħsara, però mhux naqbdu u nikkriminalizzawhom u nattakhom għax daw affarijiet li jeżistu. U jekk tagħmel affarijiet in moderation, kollox tista' tgħaddi. L-aqwa li dik li jisiru in moderation u jisiru regolati li inti anki jekk ħabba mill-latta black market ma jkollokx daw tip ta' abbużi, jekk affarijiet qegħdin regolati, il-gvern jista' jeċċek jara kemm dieħel minn xiex u jara jgħid eh, dak kemm qed biegħ hawnhekk il-min biħħejtu, nistgħu naraw fejn qed inbiħħuh, il-min ant min qed imur u nittrakjaw dak tip ta' affarijiet. Biex basically jekk ħadd ma jispiċċa jaqa' fil-ġemp jew jispiċċa jaqa' f'nassa ta' abbuż minn nies li jkunu qed ibieħħu daw tip ta' drogi. Ixju oħri għal-eutanazja. L-eutanazja għal-ma ma jafx hija dak li jkun ikollu l-għażla li prattikament jittermina ħajtu. Jista' jkun għax b'ħafna drabi għax tkun marit b'mod terminali jew bil-Malti tkun wasalt fl-aħħar. Intom taqblu li din is-illegali. Fil-pajjiż però jidelli wkoll l-istess. Kulħadd qed joqgħod daqsxejn lura milli jitkellem għax ovvjament jidħlu ħafna affarijiet morali. Hawn min jgħidlek li jista' jibda jsir abbuż li forsi jista' jkun vera għax jgħidlek. Jenna fjena ħan id-deċidi għal-mara, jekk għad eżempju fuq il-magni u xaħġa voldiri, ma tistax issir ċuqpum bladdoċ, bladda dubju. Intom, xa t-proponu? Kif titħol u għal-min titħol? Eżat, issa, aħna fil-fat fil-manifestana tara, edha dettaljata immens il-section tal-eutanazja tagħna. Aħna hemm ġiex il-eutanazja tinqasam f'ħafna partijiet differenti. Għandek dak li jgħidu l volontarjat u li huwa involontarju. Li ġifieri volontarja dak li tagħmel lilek innifsek u involontarju dak li inti ma jkollokx kontroll fuq u inti rid jagħmlulek xi ħadd ieħor. Issa, aħna hemm ġiex tipi prattikament ngħidulhom il-passive euthanasia li prattikament hija meta inti tkun fuq il-magni jew għandek bżonn meta tiġina biex tkompli l-ħajja tiegħek u prattikament inti taċċetta li daw jitneħħew li inti prattikament il-ħajja tittermina b'mod naturali, b'mod mingħajr mal-mediċina tkun qed teqpa' żommok ħajja. Dik passive euthanasia. U mbagħad l-assisted dying. Li inti prattikament inti it-tabib jipprovdilek doża letali li tagħti lilek innifsek, mhux xi ħaġa li jagħtilek hu, mhux xi ħaġa li jagħtilek ħadd ieħor. L-importanti għalina hija dik li m'hemm xi ħadd ieħor qed jindaħallek, ġifieri inti ma tistax ħadd tagħti l-eutanazja għal mara, il-missierek, l-ommok, bil-fors inti tittamel inti d-deċiżjoni konxja, aħna wkoll nixtieq ndaħlu il-living will bħala xi ħaġa legali li inti ġifieri meta tkun fi żmien li tkun konoxxenti tkun tista' tikteb x'tixtieq li jsir f'każ li inti ma jkollokx kontroll fuq ġismek iktar, għal inti jekk inti tiġi f'dak it-tip ta' sitwazzjoni hija l-kelma tiegħek biss li tidħol biex dik tot.
U mbagħad ukoll li mill-latta assistida jgħin li l-importanti li di mhux taqbod issir ġumbum ukoll. Li inti għandek dak li jgħidulu ex ante evaluation, li inti practically ikun qudiem ġi xtobba, tkun qudiem psikjatra u jikkonfermaw li inti f'ċertu konximent li inti tkun tista' tagħmel dawk id-deċiżjonijiet mhux tkun f'sistat li forsi għandek. Eżatt, li daw pratikant jikkonfermaw jgħidu iva, inti you are a stable mental health, you're making this conscious decision. Għandek id-doza u jaffidek. Aħna death dignity. Il-punti għalli il-mewt t-termina l-mewt bid-dinjeta. Li inti mux t-spicċa, tkun kontra qalbek, għettejx ħajja li ma t-ixtejx. Dik. Mala, ixi uħri għal-prostituzjoni. L-istess, kolħat jaff li t-ezisti? L-istess. Ġol pajis. Ekku, daw, aħna kollha. Issir b'mod regolari. Eżatt. Intom qed tipproponu li l-ħaddiema jkollhom tal-inqas 21 bħal-età. Iridu jsiru ċertu testijiet. Temnu dan għax ovvjament inqas mill-abbuż fuq il-ħaddiema u forsi anke l-marti u hemm xi ixhu oħra wkoll. Pratikament dawk huma ġiex l-iktar fatturi għax fl-aħħar mill-aħħar bħala sex work ġifieri dan huwa xogħol bħal kollox ieħor. Da xogħol li daqskemm fi żmien antik kien hemm xogħlijiet li kien isir abbuż għax ma kienx hemm regolazzjoni, ġiex dejjem dejna naqxu, imma għax hija xi ħaġa ta' sess kienet dejjem xi ħaġa ta' tabu. Tiġi mill-att ta' reliġjonijiet differenti u ta' ideoloġiji differenti li ġiex sempliċement bqajna narawha bħala xi ħaġa tabu. Li kif qed ngħidu, daw bħal kollox oħra, hawn affarijiet li jiġru, affarijiet irridu naċċettawhom u anzi, mhux tal-li naċċettawhom tal-li di hija l-istess kunċett tal-bodily autonomy wkoll, inti għandek id-dritt. Li inti tagħmel li trid bil-ġisem tiegħek. L-importanti dik però li inti qed tagħmel dawk id-deċiżjonijiet mhux qed isiru abbużi. Biex tevita mill-abbuż, irid isir regolazzjoni u trasparenza. Li inti u tnuqqas ta' stigma. Li inti tkun li tkun sex worker hawn Malta u tibża li tmur quddiem il-pulizija tgħidilhom li da sarlek xi abbuż, xejdulek mhux inti qed taħdem f'dak ix-xogħol, iss mhux sew. Allura tispiċċa aktar terġa' tinqabad f'dik it-tip ta' vizzju. Allura aħna li nixtiequ li daw l-affarijiet isiru regolati u ovvjament kif qed ngħidu mill-att ta' STIs nixtiequ li daw affarijiet għandhom jiġu regolati, jiċċekkjaw kemm il-ħaddiema u kemm il-klijenti li qed jużaw dak is-servizz ukoll. Importanti li daw kemm importanti għall-klijenti u importanti għall-ħaddiema nifisom. Basically daw ħaddiema. Daw għandhom id-dritt li jkollhom is-sistema tagħhom ukoll, id-drittijiet tagħhom tal-ħaddiema kif għandhom id-drittijiet kollha l-ħaddiema. Okej, daw forsi ħassu xi taxxa wkoll. U dik ukoll u fl-aħħar l-aħħar tajba l-pajjiż. Nafu l-industrija di ta' miljuni jekk mhux biljuni. Eżatt, nafu wkoll u din l-istess tapplika anke għall-madroga li inti da teknikalment da hemm flus li għaddej kollox bil-ħasilu minn taħt, mentri daw kieku jistgħu jitlu għall-ġitta l-pajjiż u jekk huwa xogħol mill-att ta' sex work pereżempju, jekk jistgħu jgħinu s-soċjetà, jgħinu s-soċjetà. Pal kollox. Mela, sistema edukattiva wkoll titkellmu fuqha, ovvjament temnu li hemm bżonn xi tibdil radikali. Fosthom rajt waħda intom li wkoll taqblu l-homework ma jkunx hemm obbligatorju. F'ċertu f'soġġetti biss. All right. Għax ovvjament naħseb jiena kieku tfal qed tihom l-għażla. Da bħalna kieku qed tinażla ħafna minn ħadd mara x-xogħol. Mhux hekk, mhux hekk. Però ovvjament nafu li għall-ġid tagħhom li jmorru l-iskola. X'tipproponu fis-sistema edukattiva li jinbidel? Eżatt, ma kemm biex naqbad fuq dik għax naf li l-Labor semmija wkoll issa li jeliminaw il-homeworks kollha. Aħna il-mod ta' kif aħna xtaqna nagħmluha hija li hemm ċertu suġġetti ġifieri qed ngħidu par religion, l-ethics, il-PSD, id-drama, daw affarijiet li l-homework isir optional. Ukoll mhux li jitneħħa jsir optional. Imma l-oħrajn maths, English, Malti, sciences, ta' xort għandu jkun. Għandek bżonn ċertu tip ta' reinforcement biex inti kun tista' tippratika barra mill-ħin tal-iskola. Però mbagħad aħna nixtiequ li jkun hemm riforma totalment fil-mod ta' kif isiru il-curriculum, kif isir is-syllabus da il-curriculum tagħhom, kemm l-istudenti u kemm l-alliema kollha jgħu. Jgħu jagħmluh ix-xogħol kollu li jridu jikkaverjaw u għal xejn, għax da affarijiet li tagħmilhom u tinsihom. Litteralment, ma tibnix fuqhom. Aħna nixtiequ dawk isiru riformi biex l-affarijiet isiru iktar kunċisi, l-affarijiet jagħmlu sens dak li jagħmlu, u anke nżidu affarijiet li huma iktar useful illum il-ġurnata, ġifieri inti kollok informazzjoni fuq il-sistemi ċivili, sistemi finanzjari, fil-medja, li daw l-affarijiet kollha li qegħdin imdawrin madwarhom, mhux sempliċement ninjorawhom sakemm noħorġu mill-iskola, imma inti titgħallem fuqhom f'sistema fi ambjent protett u ambjent li huwa għall-għalim, għat-talim, biex tkun tista' inti mbagħad dawx intoħroġ fid-dinja ta' vera
tkun tista ma tiġix abbużata minnhom praticament li tiġi tkun tista tara x'hemm madwarek il-medja daw il-prodotti kollha li jbiħħulek tkun taf x'hemm mhux m'hemmx. U dejjem li tkun taf issaqsi, ġest issaqsi di għal xi xejn, għal xi xejn, il-critical thinking. Apparti minn dik li mbagħad nixtiequ li ntejbu l-sitwazzjoni għall-għalliema, s'intendi, li nagħmluhom il-pagi u nagħmluhom is-sistemi biex kemm jista' jkun jgħixu aħjar u jgħu. Naraw iktar teachers għax fil-verità għandna problema kbira ħafna ħafna ta' teacher. Mela, fadlilna biex żewġ minuti, għala billi tgħid għalfej forsi tappella lin-nies għalfej għandhom jivvutawkom u għalfej taħseb li ħaġibu bidla fil-politika Maltija u anke l-ġid tal-poplu ovvjament. Jiena li nistanejt aħna tiġa teknikalment ġibna l-bidla, il-fatt li nitkellmu fuq daw l-affarijiet għalina tiġa hija xi ħaġa impressjonanti kemm għalina nfusna u anke fil-fatt jgħidulna ħaddieħor kemm tfajna impatt f'dal-ammont ta' ħinżar li kellna. Tivvutawna jekk temmu f'affarijiet ta' inklusività, temmu f'affarijiet ta' tieba tas-soċjetà tagħna għal kulħadd, għal ħaddiem, għal business, għal studenti, għal xjuħ, għal kulħadd, għal minn kull facet tal-ħajja. U li anki temmen li aħna modniex pajjiż magħluq, li aħna pajjiż ta' mentalità antika, li aħna miftuħin kemm għal nies barranin, kemm għal nies ġodda li qed jitwieldu hawn Malta li qed jiskopru affarijiet ġodda, it-teknoloġija u l-avvanzi li għandna ndaħluhom fil-pajjiż tagħna. Pratikament li temnu fina hija li temnu fi politika ġdida, politika onesta, politika sabiħa li tixtieq li tgħin in-nies u mhux li tkun fil-but ma' businesses u li tkun għal ċertu skop li ħadd ma jista' jifhem x'inhu. Trasparenza, progressività u demokrasija sal-ogħla livell li nistgħu noħduha. Jekk temnu f'dawk, temnu fil-volt. U domanda oħra tal-aħħar. Intom bħala partit ħad tibqgħu għaddejjin anke wara l-elezzjoni jekk. Wara l-elezzjoni u nibqgħu għaddejjin. Ir-riżultat għax ovvjament hija esperjenza pjuttost ġdida għalikom. Iva, imma aħna tubjens għalina hija diġà kienet achievement enormi li ħriġna l-din l-elezzjoni. Il-pjan kienet li forsi ma noħorġux issa u noħorġu wara. Imma sibna saqajna, sibna l-ħin biex nistgħu nagħmlu u għedna ħanitlu għalija di. U aħna beh sibna neqgħu għaddejjin, issa jiġi l-elezzjoni tal-Ewropa fi 2024, fejn aħna wkoll ħankunu hemm u ħanqgħu hemmhekk. Bħala volt tassibuh, issibuh mhux hawn Malta biss imma fl-Ewropa kullum kien. U aħna ilhom hawn bit-2019 ġifieri aħna għandna sena dal-partit biss imma volt hija movement kbira, movement ġdida li ħad tibqa' għaddejja. Hopefully sal-aħħar u għal dejjem. Mela, n-nofsija li kellna għaddietilna Kasandra. Ejwa. Nirringrazzjak ħafna tal-li aċċettajt l-istedina tagħna u nawguralek ħafna għal l-elezzjoni li lkom u l-partit tagħkom. Thank you. Nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna l-lejla u nħaġġixkom taraw il-programm ta' nhar it-tnejn li ġej fid-disa ta' filgħaxija. Grazzi ħafna.